Ma jaqtaw xejn l-appelli kontinwi biex il-gvern jiddiskuti mal-Furjaniżi dwar se jkun qed jiġri eżatt bit-triq Sant'Anna fil-Florjana u xi ħsibijiet hemm għall-futur. NetNews tkellem mal-Minority Leader tal-lokal James Aronellul illi spjegalna il-ħidma li saret u li qed tkompli ssir mill-Partit Nazzjonalista dwar ir-riġenerazzjoni ta' triq Sant'Anna. Bħala Partit Nazzjonalista fil-Florjana inna nitkellmu inna nitolbu biex isiru laqgħat ta' konsultazzjoni dwar il-proġett ta' triq Sant'Anna se jiġri minn triq Sant'Anna. Dan qed nagħmluh qabel kollox għax jeħtieġ li bħala Furjaniżi nkunu nafu se jiġri minn din it-triq. Iżda mhux hekk biss illum il-ġurnata qed nispiċċaw neħlu f'ċertu proġetti jew f'ċertu idejat minħabba li mhux qed issir konsultazzjoni ma nifux se jiġri minn dan it-tali proġett bħal pereżempju fost l-oħrajn hemm bżonn restawr tal-loġoġ. Imma sfortunatament dan għadu ma sarx. Hemm ukoll il-problema tas-subway, hemm numru ta' dranaġġ li ħireġ minn din is-subway jeħtieġ restawr tas-subway però ma nafux jekk se jsir dan il-proġett tas-subway jew jekk jeħtieġ li jsir dan il-proġett tas-subway minħabba li ma nafux x'inhi triq il quddiem għal triq Sant'Anna l-istess ukoll hemm il-kwistjoni tal-boġots fit-triq Sant'Anna. Jiġifieri il-proġett tat triq Sant'Anna sfortunatament jagħtu waħħal ukoll proġetti oħra li forsi huma minuri ma dak maġġuri. Il-Minority Leader tal-Partit Nazzjonalista fil-Florjana tenna illi dan il-proġett għandu jħares il-qalb tal-lokale li hija ir-residenti u għalhekk il-konsultazzjoni jeħtieġ li ssir mill-aktar fis. L-appell tagħna l-konsultazzjoni mhux biss għax aħna rridu nkunu nafu se jiġri, però aħna fil-qofol tagħna, fil-qofol tal-ħidma tal-kunsillieri tal-Furjaniżi u npoġġu lil Florjana fiċ-ċentru tal-ħidma. Jiġifieri aħna ma jistax ikun ikollna proġett maġġuri bħal dan u konsultazzjoni mar-residenti u ma' negozjanti għadha ma saritx. Bħala Partit Nazzjonalista inni nappellaw, jiġifieri li fil-Kunsill Lokali 7 snin, inni nappellaw biex fuq kollox proġetti bħal dawn jagħtu l-ewwel priorità ir-reġenerazzjoni tal-lokal u l-priorità tkun lejn il-qalba tal-lokal fuq kollox hija s-soċjetà li tagħmel il-Florjana. Kien Kutajer, NetNews.